Ninsab informat li dalgħodu saret operazzjoni ta' sigurtà li huwa fl-interess nazzjonali li nagħti xi informazzjoni dwarha. L-operazzjoni li kienet tinkludi membri tal-Korp tal-Pulizija, tal-Forzi Armati ta' Malta u tal-Forzi tas-Servizzi ta' Sigurtà u kienet il-frott ta' investigazzjonijiet li ilhom għaddejjin għal xi ġimgħat. F'din l-operazzjoni sa issa ġew arrestati 8 persuni li huma suspettati b'mod raġonevoli bil-qtil ta' Defni Karwana Galizja. Maltin jew barranin huma l-arrestati u t-tieni mistoqsija di għandha x'taqsam mal-operazzjoni li għaddejja bħalissa fil-Marsa? Għandha x'taqsam mal-operazzjoni li għaddejja fil-Marsa, l-operazzjoni ma kienx fil-Marsa biss, saru arresti barra l-Marsa f'Ħażebbuċ u Buġibba, kif ukoll hemm postijiet oħra. L-operazzjoni għadha mhijiex konkluża, fis-sens li għad hemm postijiet li qed jiġu ispezzjonati, qed jiġu searched dawn il-postijiet. Il-persuni li ġew arrestati s'issa huma kollha Maltin. The mind of the killing is or the person who ordered the killing, or is it mostly the people who executed the killing? Is there that distinction being made, and do you think this will lead to an eventual understanding of who ordered the killing of Daphne Caruana Galizia? Chris, nitolbok tifhimni li nixtieq ħafna wieġeb dik il-mistoqsija, għandi idea ċari ħafna f'moħħi dwar dik il-mistoqsija, jekk kien weġibha f'dan l-istadju meta persuni għadhom ma ġewx interrogati u għadhom ma tresqux il-qorti, jista' jkun li tweġiba tiegħi tippreġudika l-każ. Mistoqsija qasira dwar il-fedina penali ta' dawk minn hemm in-nies huma fil-passat tagħhom involuti jew kienu involuti f'xi każijiet oħrajn huma persuni li qatt ma. Naħseb safe li ngħid iva li huma persuni li deru quddiem il-qorti f'każijiet oħrajn. Ma nistax ngħid li kollha. Prim Ministru, kienu. Permetti, Mario, ma nistax ngħid li kollha sempliċi raġun li hija ongoing operation. Hemm persuni li huma magħrufa mal-pulizija, hemm persuni oħra illi jistgħu li fil-waqt li setgħu kienu magħrufa mhux bil-fors għandhom każijiet fil-passat tagħhom jew każijiet li huma pendenti. Ministru, jekk għandix taqsam mal-kontrabandu ta' fuel u minn kien strumentari għal dawn is-suspettati jekk xi pulizija Maltija jew inkella pulizija barranija. L-ewwel mistoqsija ma nistax iwieġibha f'dan l-istadju u naħseb li għandna nħallu tiġi mwieġba f'każ ta' prosekuzzjoni naħseb dik hija mistoqsija li tista' tiġi mwieġba.